Il-budget tas-sena d-dieħla kien deskritt bħala a high quality budget li se jolqot il-faxxa wiesa tas-soċjetà. Mhux hekk biss iżda budget li jipprometti konsolidazzjoni fiskali, kif spjega l-President tal-Kamra tal-Kummerċ Anton Borg. Esprima sodisfazzjon għal mod ta' kif il-Gvern laħaq il-miri tiegħu. Jidher li bir-riżultat ta' 0.7% deficit, jidher li l-finanzi pubbliċi mixin frotta tajba ħafna u il-riżultat ta' 0.7 huwa aħjar minn dak li kien mistenni. Fil-budget tal-2017 rajna diversi oqsma soċjali li se jintlaqtu b'mod pożittiv, oqsma li bil-mod tagħhom jiġġeneraw l-ekonomija u anki joħolqu l-impjieg. Sandro Ketkuti, President tal-Malta Developers Association, qal li l-assoċjazzjoni hija kuntenta bil-miżuri li l-Gvern ippropona u li jolqtu lis-settur tal-kostruzzjoni. Fosthom illi jagħti inċentiv fiskali mod sostanzjali ta' 1.5% minflok 5% fuq il-ġenituri illi għaddu l-proprjetà lill-uliedhom. Aħna xtaqna nġeddu nerġgħu tal-first time buyer għax ħadna gost ħafna bil-miżura li proponejna tal-awċin fejn min jixtri proprjetà għawdex jitnaqqas il-bol b'mod sostanzjali u koll ħadna gost bil-miżura tal-kirjiet fejn ħass il-bżonn illi għandna ninċentivaw il-min jikri fit-tul. Tony Zara, President tal-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u Ristoranti, spjega kif il-qasam turistiku wkoll intlaqat tajjeb, dan b'miżuri bħal bini ta' ITS ġdida fi Smart City, kif ukoll skemi ta' taxxa fuq rinnovar tal-lukandi u ristoranti għal prodott turistiku aħjar. Turizmu huwa motur kbir għall-ekonomija u meta nħarsu lej xqal il-lejla il-profs insibu illi qed jirrelajja ħafna fuq il-turizmu li ġenera ħafna impjiegi u ħafna revenue għal-gvern. Il-kap eżekuttiv tal-GRTU Abigail Bsajla-Mamo spjegat li għalkemm il-budget ma introduċix l-eżenzjoni mill-awditjar kif propost minna xorta ħareġ b'miżura innovattiva. Però ġiet implementata fuq startups ta' studenti li huma gradwati li diġà huwa prinċipju li l-ewwel darba li daħal f'Malta li jkun hemm eżenzjoni mill-awditjar jew inkella jeħdu lura refużjoni tat-taxxa u diġà huwa pass importanti ħafna. Wa fuq kollox budget tal-familji Maltin li jħares mhux biss lejn investiment, iżda foka fuq opportunitajiet u anki titjib fil-kwalità tal-ħajja tal-Maltin kollha, kif qal id-Direttur Ġenerali tal-Malta Employers Association, Joe Farrugia. Il-Gvern prova jferrex kemm jista' jkun biex jolqot numru kbir ta' familji. Mhuwiex budget li qiegħed biex jistimola l-investiment as-such. Tefa' l-ħarsa tiegħu aktar fuq il-familji li prova jgħin marġinalment biex iżidilhom il-disposable income tagħhom.